Il-kumpanija internazzjonali Gentoo Media se tkun qed toħloq 70 impjieg ġdid f'pajjiżna, bil-maġġoranza jkunu għal Maltin hekk kif se tistabbilixxi l-headquarters tagħha f'pajjiżna. Fil-fatt il-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriżi u Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri attenda l-ftuħ uffiċjali ta' dawn l-uffiċini. Din il-kumpanija topera fil-qasam tal-affiljazzjoni diġitali u strateġiji fil-qasam tal-marketing fil-qasam diġitali. Fil-waqt li l-għażla ta' Malta bħala ħabb ewlieni hija prova ċara kemm il-pajjiż huwa rikonoxxut internazzjonalment. Il-Ministru Silvio Xkembri qal il-Gvern ħaddan l-istess valuri li ħadnu kumpaniji bħal Gentoo Media u li jappoġġja l-opportunitajiet li qed jinħolqu għal bosta żgħażagħ Maltin u Għawċin. Il-Gvern jibqa' jemmen bisħieħ fil-potenzjal tal-industrija u jħeġġeġ l-iżvilupp ta' setturi sostenibbli b'valur għoli fejn il-kwalità dejjem timxi qabel il-kwantità. Il-Kap Eżekuttiv ta' Gentoo Media Jonas Warer qal li Malta kellha rwol ċentrali f'dan il-vjaġġ u dawn il-headquarters ġodda jirrappreżentaw kapitlu ġdid mibni fuq tkabbir il-fiduċja u l-impenn fit-tul. Il-Ministru Xkembri kien akkumpanjat mill-Kap Eżekuttiv ta' Gaming Malta Evan Filletti li qal li din hija turija ta' konfidenza f'Malta u riflessjoni tal-innovazzjoni u l-ambizzjoni li qed tmexxi l-qasam diġitali f'pajjiżna.